Jaffadal diversi ġimgħat oħra qabel iż-żagħżugħ Abner Aquilina jkun jista' jitressa l-qorti b'rabta mal-omiċidju brutali ta' Paulina Dębska, kif sorsi qrib il-ġurnal Sunday Times spjegaw li Aquilina tingħata mediċina qawwija u għadu rikoverat fl-Isptar Monte Carmeli. Iż-żagħżugħ 20 sena kien ittieħed l-isptar jum wara li kien arrestat b'rabta mal-omiċidju li seħħ f'Taslima fis-sija bikrin ta' 2 ta' Jannar. Sorsi qrib l-investigazzjonijiet spjegaw li fil-waqt li ammetta mal-pulizija illi qatel il-Pollakka ta' 29 sena u għalilhom kemm il-darba illi fil-lejl tal-qtil kelmu ix-xitan u ordnalu sabiex joqtol. U allegatament insista li kienet jagħmel xogħol Alla madankollu x-xitan xorta waħda daħallu fi ħsibijietu. Kien hawn illi l-pulizija kellhom jissospendu l-interrogazzjoni ta' Aquilina sabiex iħallu lill-esperti psikjatriċi jagħmlu l-evalwazzjoni tagħhom dwar is-saħħa mentali tas-suspettat. Sorsi qrib it-Times żvelaw illi Abner Aquilina qed jingħata mediċini qawwijin sabiex jikkurawlu l-psikożi u li qed jinżamm f'kamra waħdu m'assess minn uffiċjal tal-pulizija. It-tobba li qed jikkuraw lil Aquilina qalu illi qed isofri minn psikożi, kundizzjoni illi taffettwa l-moħħ u jaf iġġiel il-persuna tisma' tara jew sansitra temmen affarijiet illi mhux reali. Ta' min wieħed jinnota li l-psikożi hija sintomu u mhux marda illi tiġri konsegwenza ta' mart, ġrieħi fiżiċi, abbuż ta' drogi jew trawmi estremi kif ukoll mart mentali bħal skizofrenija jew disturb bipolari. Ġi spjegati li jistgħu jgħaddu ġimgħat sħaħ sakemm it-tobba jiddeterminaw jekk il-mediċini u xed jaħdmu fuq Aquilina sabiex hu ikun jista' jitressaq il-qorti. Għalkemm f'każ estrem il-pulizija xorta waħda tkun tista' tresqu l-qorti minkejja l-problemi legali li dan jista' joħloq. Il-kadavru ta' Paulina Dębska nstab kmieni l-ħadd filgħodu fiġnien l-Indipendenza, il-ġnien fejn normalment kienet tinżel titmaqtates. L-awtopsja konfermat illi sfortunatament it-tfajla ġiet stuprata kif ukoll f'gata fil-waqt illi kellha xi ġrieħi f'rasha wkoll.